Gvern preċedenti akkwista proprjetà tal-HSBC fi Triq ir-Repubblika kontra l-parir tas-Segretarju Permanenti tal-Ministeru tal-Finanzi. Dokument ippubblikat mill-Gazzetta Malta Today juri kif f'Ottubru tal-2011 is-Segretarju Permanenti Alfred Camilleri kien avżal il-Ministru tal-Artijiet dak iż-żmien Jason Azzopardi li bi spiża li taqbes iż-2 miljuni u 200,000 euro il-Gvern kien se jħallas iktar milli missu għall-proprjetà tal-HSBC. Għalhekk ma kienx jirrakkomanda l-akkwist. Is-Segretarju Permanenti kien wissa bil-miktub li minħabba l-mod kif żviluppaw in-negozjati tal-akkwist li kieku l-Gvern jaċċetta dak propost kien se jikseb kritika negattiva minn terzi persuni u kemm l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u kif ukoll il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi kienu se jikkundannaw din id-deċiżjoni. L-akkwist sar xahar wara din it-twissija bl-approvazzjoni ta' Tonio Fenech ukoll. Kif inwissi dan l-akkwist bħalissa qed ikun investigat mill-Awditur Ġenerali. Fid-dokument is-Segretarju Permanenti wara tħassib dwar il-fatt li kienu meħtieġa 250,000 euro addizzjonali biex jissewwew l-installazzjonijiet elettriċi u mekkaniċi biex il-bini seta' jintuża għall-iskopijiet tal-akkwist. Id-Diviżjoni tal-Proprjetà tal-Gvern ukoll ikkonfermat dan meta talbet lil Tonio Fenech biex japprova flus għal spejjeż addizzjonali fil-binja. Fenech tal-approvazzjoni tiegħu f'temp ta' siegħa. Alfred Camilleri kritika wkoll id-Diviżjoni tal-Proprjetà tal-Gvern li ma kummissjonax rapport dwar il-qagħda tal-bini kif inhu mitlub minnha li tagħmel qabel ma ntlaħaq ftehim mal-HSBC. L-akkwist sar bit-tir li jsir l-Uffiċċju ġdid tal-Awditur Ġenerali, iżda minħabba rinnovazzjoni drastika li kien jeħtieġ il-bini din ir-rilokazzjoni qatt ma saret u minflok il-bini issa qed jintuża bħala l-Ministeru għat-Turiżmu.